Il-poplu ġie mwiegħed budget bla taxxi iżda ftit aktar minn xarejn wara kollox qed jindika li din kienet gimmick oħra min-naħa tal-Gvern ta' Robert Abela u l-Ministeru ta' Clyde Caruana, gidba oħra għal billboards tal-Labor. Dan kif wara li sar magħruf il-VRT ola fil-prezz u li issa l-ħwienet, ristoranti, barijiet u stabbilimenti kummerċjali jridu jħallsu biex jinġabarlhom l-iskart minn wara bibhom. Il-ħadd sar magħruf li l-Gvern se jdaħħal 18% VAT fuq proċeduri estetiċi. Il-ġurnal Times of Malta żvela li għaddejjin diskussjonijiet sabiex il-Gvern jintaxxa permezz tal-VAT proċeduri li jinvolvu l-applikazzjoni ta' Botox jew fillers, tneħħija ta' vini fis-saqajn jew saħansitra dak li msejjaħ teeth whitening. Ġi spjegat illi preżentament id-Dipartiment tat-Taxxa għaddej f'diskussjoni mal-Kunsill Mediku sabiex jistabilixxu eżattament liema servizzi se jiġu ntaxxati. Is-Sunday Times tkellmet ma' direttur privat f'dan il-qasam tas-servizzi tas-saħħa Marija Buġejja illi konfermat illi d-Dipartiment tat-Taxxa informa lil kumpanniji li jipprovdu proċeduri estetiċi operazzjonijiet kosmetiċi li se jkunu qed jintroduċu għall-ewwel darba t-taxxa tal-VAT fuq numru ta' servizzi. Dan ifisser illi inevitabilment il-prezzijiet ta' dawn is-servizzi se jiżdiedu drastikament, proċeduri li jinkludu tneħħija ta' felul, dbajja bil-ponot ta' żmien l-adolescenza u saħansitra li persuna tagħmel il-braces jekk mhux medikalment neċessarju. Kif ukoll tneħħija ta' tatus, ċellulite żejda jew meta wieħed isaħħaħ il-basra ta' ġaru. Diversi persuni fil-qasam saħħu li f'pajjiżna diġà qed naraw diversi persuni li jsifru biex jagħmlu dawn il-proċeduri fost oħrajn fit-Turkija u pass bħal dan qed jitqies bħala mannara oħra fuq ras is-settur u l-kompetittività.